Fl-aħħar sentejn l-Ena Malta investit f'146 substation ġdida jew rinforzati u dan fl-istess waqt li qed tħejji biex taċċellera l-investiment tagħha fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku fl-2024 biex tkompli tejjeb il-kwalità tas-servizzi tad-dawl fil-Gżejjer Maltin. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli ddiskutiet l-implementazzjoni ta' dan il-pjan ma' tmexxija u l-ħaddiema ta' Ena Malta waqt żjara li għamlet fuq l-aħħar xogħlijiet ta' tisħiħ ta' substation oħra f'Ħaddingli. Dan ix-xogħol Ena Malta qed tirdoppja l-kapaċità ta' wieħed mis-substations prinċipali f'din il-lokalità bit-transformer ġdid biex iżid il-kapaċità u l-flessibilità tan-netwerk fl-inħawi. Il-Ministru fakkret li dan l-investiment se jkompli fis-sena l-ġdida u spjegat kif il-Gvern alloka aktar minn 3 darbiet dak li oriġinarjament ippjanat b'investiment totali ta' 55 miljun euro fis-sistema tal-ġenerazzjoni u d-distribuzzjoni tal-elettriku. Fl-aħħar budget rajna kif l-investiment għal-sistema tal-elettriku mhux tal-irdupjajnija imma morna aktar lil minn hekk u parti sostanzjali ta' dak l-investiment qiegħda tmur biex insaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni f'pajjiżna. Bħalissa l-Ena Malta qed tħaddem il-fuq minn 100,650 substation biex tissupplixxi id-dawl f'kull lokalità. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Ena Malta l-Inġinier Ryan Fava għal kif bir-rinforzar fis-substations u żieda oħrajn ġodda qiegħda tiżdied il-kapaċità fin-netwerk filwaqt li jiġu introdotti teknoloġiji aktar effiċjenti bħal pereżempju sistemi ta' remote switching li jgħinu lill-inġinieri u t-tekniċi tal-kumpanija jirrispondu għal diffikultajiet li jistgħu jinqalgħu b'aktar ħeffa mingħajr il-bżonn li jivvjaġġaw minn post tal-ieħor biex jixelu konnessjonijiet alternattivi. Meta aħna nkunu qed nitimgħu cables oħrajn, inkunu qed naċċertaw, inkunu qed nagħmlu il-sistema tad-distribuzzjoni tagħna iżjed reżiljenti ħalli f'każ bħal dak li kellna fis-sajf li għadda, il-klijenti tagħna nkunu nistgħu naqduhom u neqilbuhom b'mod iktar faċli u naqsu kemm jista' jkun l-interruzzjoni tad-dawl fid-djar tagħhom u anke għan-negozji. L-Inġinier Fava spjega kif is-sena d-dieħla l-kumpanija se żżid madwar 45 substation ġdida filwaqt li 40 substation oħra se jiġu msaħħa b'tamir ta' switchgear ġodda u transformers akbar. Sa dan it-tant brabta mal-istess xogħlijiet l-awtorità tal-ippjanar qed tipproponi biex proġetti u xogħlijiet relatati mad-distribuzzjoni tal-elettriku jiddaħlu fil-klassifikazzjoni ta' servizzi pubbliċi essenzjali li ma jibqax ikollhom bżonn proċessi twal biex ikunu jistgħu jitwettqu.